Transport Malta pubblikat sejħa sabiex tifhem x'interess jeżisti fost l-istabbilimenti kummerċjali li għandhom parkeġġ f'Malta u Għawdex biex jiftħu dawn l-ispazji għal pubbliku u r-residenti barra l-ħinijiet tan-negozju tagħhom. Ma TVM News iċ-Chief Operations Officer ta' Transport Malta, Kerin Zerafa, spjegat li din l-inizjattiva għandha lan li tagħti aktar effiċjenza lil pubbliku. Innotat li l-ħtieġa ta' aktar parkeġġi b'mod speċjali f'żoni urbani illum ir-realtà. Inizjattiva ġdida u innovattiva, ġifieri jekk għall-eżempju, nieħdu eżempju għandek supermarket li hu għalaq fit-8 ta' filgħaxija, wara jkun jista' joffri dak il-parkeġġ lill-pubbliku ġenerali. Illum nafu li mhux kulħadd jaffordja jixxi garaxx, mhux kulħadd jaffordja forsi li jikri. Transport Malta qed tagħti ċans lil dawk l-istabbilimenti li huma interessati sabiex jiġu b'mudell li jkun effettiv għaċ-ċittadini u l-pubbliku ġenerali. L-istedina ta' Transport Malta tott ukoll għal ċentri kummerċjali, binjiet ta' uffiċini, lukandi, postijiet ta' divertiment u żviluppi b'użu mħallat. Dawk l-operaturi kummerċjali li huma interessati huma mistiedna jagħtu tweġibiet tagħhom online permezz tas-sistema Electronic Public Procurement System l-EPPS. Il-partijiet interessati huma mħeġġa jagħmlu s-sottomissjonijiet tagħhom sa 22 ta' April illi ġej.